Ġew illiċenzjati l-ewwel 34 aġenzija ta' xogħol magħrufa bħala temping agencies biex bekk ikunu regolarizzati u konformi mal-liġijiet il-ġodda li daħlu fis-seħħ mill-bidu ta' din is-sena u li se jibdew jiġu nfurzati mill-ewwel ta' Ġunju. F'diskors waqt loti tal-liċenzji segretarju parlamentari għad-dialogu soċjali Endi Ellul għalli dawn l-aġenziji tax-xogħol jaħdmu f'setturi diversi fost oħrajn bħal uffiċjali tas-sigurtà fil-qasam tas-saħħa, f'xogħol amministrattiv, f'xogħol ta' tindif, foqsma speċjalizzati fil-qasam tal-ospitalità, f'servizzi tekniċi ta' sapport u anke dawk ta' reklutaġġ ta' ħaddiema professjonisti foqsma differenti. Għalli għall-ewwel darba l-awtoritajiet fil-pajjiż se jkollhom viżibilità mhux biss fuq is-suq tal-operaturi imma kif iġibu ħaddiema barranin kemm jimpjegaw ħaddiema Maltin u Għawċin u f'liema setturi jimpjegawhom. Semma l-proċess rigorus li wassal biex jingħataw dawn il-liċenzji dan wara taħdidiet mal-partijiet kollha fosthom dawk l-istess aġenziji tax-xogħol u l-imsieħba soċjali. Intqal kif kien hemm appoġġ kbir f'dawk involuti fis-settur tax-xogħol dan bilan biex ikomplu jsaħħu dan is-settur tant kruċjali fil-pajjiż. Fl-aħħar mill-aħħar imbagħad punt importanti huwa li din il-viżibilità ħaġġor magħha l-monitoraġġ u kontroll fuq il-ħaddiema barranin li jiġu ġewwa pajjiżna biex nassiguraw li jiġu f'dawk il-postijiet biss li vera hemm bżonnhom u jiġu bil-ħiliet neċessarji biex imbagħad inkomplu mmexxu l quddiem id-direzzjoni politika tal-gvern dik li mmorru għal kwalità. Is-Segretarju Parlamentari Ellul għall inħoloq pakkett ta' regolamenti illi mhux biss sejgħin biex ikunu protetti id-drittijiet tal-ħaddiema b'mod aktar tangibbli imma wkoll se jgħin lill-aġenziji tax-xogħol fl-operat tagħhom.